ala alija. Ħajnatu l-Alla għal-ġmiel li hawn madwarna u ħejja d-dinja għalija u għalik. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Nġbarna hawnhekk il-lejla biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum qegħdin niċċelebraw it-tliet inħatta matul is-sena. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddies għal bżonnijiet tagħkom kollha, għal bżonnijiet tagħkom kollha u għal benefatturi ta' dan is-santwarju, ħajjejn u mejtejn. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li ritmu tagħlina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li ġaj ftaħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, datuk ġieħ. Mulej Alla sultan tas-sem, Alla missier tista' kollox, mulej għal-waħda Ġesu Krist, mulej Alla ħawġ tal-Alla missier. Int li tneħħid nubiet ta' dinja ħenna int li tneħħid nubiet ta' dinja il-qattal b'tan. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għaliex int waħdek għaddejs, int waħdek mulej. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, kattar fina l-fidej, it-tama u l-imħabba u għamel li nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikunu jistħoqqulna dak li twedna. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Il-mulej u imħallef u ma jħarix lejn l-uċuħ. Ma joqgħodx ħares lejn wiġġ dak li jkun b'dannu tal-fqir u jagħti widen għat-talba tal-makus. Ma jalaqx widnejh għat-talba bil-ħniena tal-tim jew tal-armla li tibki xortija. Min jaqdim il-qalb lill-Alla jintlaqa u it-talba tiegħu titla mola sħab. It-talba tal-umli tinfet is-sħab u ma toqgħodx bi kwieta qabel tasal qrib il-mulej. U ma tiqafx qabel ma l-għoli jagħti widen u jagħti raġun lill-ġusti u jagħmel ħaq. Il-kelma tal-mulej. Salm sponsorjali ngħidu flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semu. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu ngħidu flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semu. Il-ħarsa tal-mulej fuq l-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirithom. Jajtu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom mid-dwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Ngħidu flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semu. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu. Kull min jistken fih ma jkollux xi patti. Ngħidu flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semu.
Tieni qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, demmi ġa mxerred b'sagrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabadt it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfuqa għalija il-kuruna tal-ġustizzja li biha f'dak il-jum iħallasni l-mulej li mħallef ġust u mhux lili biss imma wkoll lil dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Fl-ewwel difiża tiegħi ħadd ma kien miegħi, kulħadd ħallini, jalla ma jkunx magħdud kontrihom. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jien sfajt meħlus minn ħall liljun. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu fis-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdanna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm xi wħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u kienu jmaqdu lill-oħrajn. Ġesu qalilhom din il-parabola. Żewġ irġiel, wieħed Fariżew u ieħor Pubblikan, telgħu fit-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf talab hekk f'qalbu u Alla niżżik ħajr li minniex bħal bqija tal-bnedmejn, ħalliela, inġusti, żienja, jew ukoll bħal dan il-Pubblikan. Jiena nsum darbtejn fil-ġimgħa u nħallas lej xhur ta' kull ma ndaħħal. Iżda l-Pubblikan bil-wieqfa fil-bogħod anqas biss qed jarfajnejh lejn is-sema, imma beda jħabbat fuq sidru u jgħid o Alla ħennarija il-midneb. Ngħidilkom jien li dan u mhux ieħor niżel id-dar iġġustifikat għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Mela fi knisja barra minn Malta, is-sibt fil-għaxija bħal-lejla poġġew anġlu ħdejn il-bib il-kbir minn fejn jidħlu n-nies. U dan l-anġlu kellu detektor li jaqra l-qlub xem fil-qalb tal-bniedem. U dan l-anġlu beda jinnota għaliex in-nies jiġu għall-quddiesa. Ma jistaqsel il-ħadd, kien jaqra l-qlub biss. U kien jiktibhom dan l-anġlu. Dak ġej il-knisja biex jaħles ħalli għada jkun fri. Dik ġiet il-knisja għax libset libsa sabiħa u ma tafx. Lieħu ġej il-knisja biex ikun ħallas it-taxxa. Isu, ġej il-ħadd biex ma jagħmilx ġnub mejjed. L-oħra ġiet il-knisja għax kulħadd hekk jagħmel, tmur il-knisja. Ieħor għax kien hekk kulħadd imdorri, jekk kien imdorri minn tforitu, s-sitt fl-ħaxija jmur il-quddiesa.
L-ieħor għax rid jaqla grazzja. Allura mar il-Knisja. Kien hemm xi ħadd ieħor mar il-Knisja biex iqer u jitqalben. U kien hemm xi ħadd ieħor li mar il-Knisja biex jitlob l-għajnuna talla. Il-ħajja tiegħu kienet saret diffiċli u mar il-Knisja biex jitlob l-għajnuna talla. Kien hemm ħafna modi oħra insomma għalfejn marru l-Knisja. Kieku intej xaqra fik l-Anġlu. Intej għalfejn ġejt il-Knisja. Kultant jista' jiġrielna li niġu l-Knisja għal affarijiet tajbejn. U kultant jista' jiġrielna wkoll li niġu l-Knisja għal affarijiet li huma inqas tajbejn biex ma jgħixlu maħżiena. Naf wieħed pereżempju kien jiġi l-quddiesa, kien ikun l-Knisja, kien miġġieled mal-qassejs, allura fit-qalbejn ma jasaqx itqalben minn idejn dak il-qassejs, kien ifittex qassis ieħor. Naf diversi nies li jaslu sal-Knisja imma ma jidħlux. Taf għalfejn? Għax irid iżomm il-kelb, għax trid iżomm il-kelb barra mill-Knisja. Allura tibqa' barra fuq it-suntier, tippreferi toqgħod barra fuq it-suntier iżomm il-kelb milli tidħol għall-quddiesa. Kemm għandna bużullotti jewx? Kemm għandna bużullotti? Għaliex qed ngħid dan? Għaliex il-qari tal-lewm jikkonċentra fuq dan. Għalfejn tmur il-Knisja. L-ewwel lezzjoni li smajna b'insirak imur it-Tempju ta' Ġerusalem, jew jimmaġina li jmur it-Tempju ta' Ġerusalem. U josserva n-nies li jmorru l-Knisja. U josserva kif is-Sinjuri kienu jitfgħu offerti kbar, qishom biex jixtru lill-Alla, qishom biex jgħattu l-inġustizzji li kienu jagħmlu. U kien hemm il-foqra li jmorru l-Knisja jittalbu biex il-mulej iħennarihom għax il-ħajja tagħhom saret diffiċli. L-armla, il-fqejr, il-barranej, l-iltejm. U b'insejrak jimmaġina li l-Alla imħallef kbejr li jiġġudika lil dawn in-nies. Il-min sa jippreferi Alla? Lil dak is-sinjow li tafa l-offerta tiegħu biex jagħti dnubu biex jixtri lil Alla? Jew lil dawk il-foqra li ġew jitolbu ħnina mingħand Alla. U fis-silta li qrajna llum jgħidilna x'inhi l-preferenza ta' Alla. Il-mulej u imħallef u ma jħarix lellu ċoħ. Ma joqgħodx iħares lejn biex dak li jkun b'dannu tal-fqejr u jagħti widen għat-talba tal-Markus. Ma jalaqx widnejh għat-talba tal-ħnina tal-iltejm jew tal-armla li tibki xortija. Min jaqdi bil-qalb lill-Alla jintlaqa u t-talba tiegħu titla' mola sħab. It-talba tal-hum li tinfet isħab kemm sabiħa din. It-talba tal-hum li tinfet isħab. Alla mhux super ġajrejt. Alla mhux gburija jrejt imma l-umiltà. U ma toqgħodx bi kwieta qabel tasal qrib il-mulej. Ħa niġi għall-Vanġelu. Mela Ġesu kien hemm xi ħud għalinna San-Luqa li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti, jaħsbu li huma nissew. Għax din ħadd ma jammettija ta' aħna kollha nissew. Ara tgħid lil xi ħadd li huwa midneb. Kont ħafna snin ilu kont inqara l-Italja u tiġi xi ħadd
U l-ewwel ħaġa li jgħidlek, Padre non ho peccati, m'għandix nubiet. Hija ritornell komuni dan. L-ewwel ħaġa li jgħidlek, Padre non ho peccati. Ktejlu li mhux nisrani, idur fuqek, u x'aħseb li jien, mela jien. X'aħsibti? Jiena Kattoliku daqshekk aktar minnek. X'aħsibni? Issa mbagħad ħalli jkun ilu ma jqel forsi is-snejn, forsi qudies għal ħadd ilu ma jmur żmien, forsi jidej xkora kuljum, imma Kattoliku aktar minnek, x'aħsibti? Aħna kollha tajbin nara. Aħna wkoll kollha tajbin. U Ġesu jgħidulhom storja il dawn in-nies biex ipoġġihom f'posthom. Araw ftit fejn intom żomm, ħanaraw ftit. Żewġ irġiel, wieħed Fariżew u l-ieħor Pubblikan, telgħu biex jitolbu. Marru it-tempju biex jitolbu dawn. Ma mbagħadux biex jisilqu, ma mbagħadux biex jgħaddu żmien, ma mbagħadux biex isibu namrata. Telgħu biex jitolbu. Imma jgħidilna San Luqa, Ġesu jikxfilhom l-intenzjonijiet tagħhom ara ftit, it-talb tagħhom jikxef min huma. Ara, il-Fariżew kien raġel tajjeb, il-Fariżej kienu nies tajbin ta' ħafna aktar minna. Aħna għandna forsi impressjoni ftit żbaljata tal-Fariżej mill-Vanġelu. Ġesu kien itjhom sawwathom sew. Imma l-Fariżej ma kinux xi nies laxketa, kienu nies tajbin. Jaqraw l-Iskrittura, jitolbu, tajjeb, jagħtu karità, ma nafx, isumu darbtejn fil-ġimgħa, nagħta tnejn u nagħta ħames. Ma kinux xi nies laxkej, il-Fariżej. U tal-Fariżew jitlob lill-Alla u jgħidlu Alla niżżik ħajr. Niżżik ħajr. Din hija t-talba tar-Rabbejn. Hawnhekk Ġesu qed jagħtina t-talba tar-Rabbejn. U Alla niżżik ħajr li m'iniex bħal bqija tal-bnedmin, ħallila kemm jiena xogħtija tajba li jien m'iniex bħal dawn il-ħallelin li jaw korrotti, dawn in-nies li ara jidgħu xkora kuljum inġusti żjienja, waqas jien bħal dan il-Pubblikan. Jiena nsum darbtejn fil-ġimgħa u nħallas lejxu ta' kull ma ndaħħal. Mar jiftaħar quddiem Alla. Dan mar jitlob u bit-talba li qed jgħid lill-Alla qed jgħidlu jien m'għandix bżonnok jiena qiegħed sew. X'olqosni? Kull ma jonqosni taf xi ngħid trid tagħtini l-ġenna. Trid tagħtini l-ġenna. Mar juri id-dritt li għandu quddiem Alla. Jiena qed nagħmel it-tajjeb, jiena noqgħod attent, jiena niġi l-Knisja, mela lili trid teħlisni mill-Mart, trid taqla li tneħħili l-inkwiet, trid tagħtini kull ma għandi bżonn u tagħtini l-ġenna. Il-Pubblikan, ara jgħidilna Ġesu, bil-wieqfa fil-bogħod anqas biss qed jerfa' għajnejh lejn is-sema, imma beda jħabbat fuq sidru. Aħna laqqas għadna nagħmlu għadin. Tħabbat fuq sidrek fil-konfitjor, fil-nisqal Alla. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Ma ngħidluhiex ma għadix nagħmluha. Imma beda jħabbat fuq sidru u jgħid o Alla, ħenna għalija il-midneb. Jien l-akbar midneb. Jien trid xi tfisser. Jien l-aktar bniedem li m'għandix dritt tal-ħnina tiegħek. Jien l-aktar bniedem disgrazzjat, jien l-aktar li nqastek, jien li ma ħaqniex ħnina, jien ma ħaqnejx tisma' t-talba tiegħi għax jien middeb, jien Pubblikan. U skont id-dritt biex jinogħġob quddiem Alla, dan qed iħalli x-xogħol ta' Pubblikan, irrott dak li kien seraq u jgħix ħajja tajba. Imma dal-Pubblikan qisu bla tama disprat, it-talba tiegħu hija t-talba tal-59. Ikollu ħnina minni u Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijiet. Dan li qed jgħid il-Pubblikan. U jispiċċa Ġesu nispiċċa jien ukoll.
U Ġesu jgħid, ngħidilkom jien li dan u mhux l-ieħor niżel id-dar iġġustifikat. Ew silmu bil-biefa u nagħmlu flimkien l-isqarja tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher, dak li ma jidhirx. U f'mlej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmum, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Nisel mismewwiet għalina l-medmejn u għall-fidwa tagħna. Uħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, batra Ponzju Pilatu mietu difnuħ, fit-tielet jum għammen bejn u wiet skont il-kodba mqazz u tal-assema jiet fuq il-lemin tal-Missier. Mill-ħajjen u mill-mejtin, u s-saltna tjum jkollix tmim. L-Ispiritu Santu l-mulej li għat il-ħajja li ġej mill-Missier. Li jum jum weġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqa' memorja waħda l-maħfra ta' tnubiet u nistenna l-qama mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej amen. U jeżist fi spiritu ta' umiltà bħal pubblikan fit-tempju neżqu lejn Alla Missierna u nitolbuh iħenna għalina u jsalvana fil-waqt li ntennu. Mulej ħenna l-poplu tiegħek. Mulej ħenna l-poplu tiegħek. Għas-saċerdoti biex juru ħniena u modrija maħutom li jiġu jitolbu maħfra fis-sagrament tal-qrar nitolbu. Mulej ħenna l-poplu tiegħek. Għal bnedmin kollha biex fil-waqt li jimpenjaw ruhom ħalli jtejbu l-qagħda tagħhom fid-dinja jiftakru li mingħajrek l-isforzi tagħhom ma jwaslu imkien nitolbu. Għal dawk li jistħu jew jibżgħu jelżqu lejn is-sagramenti biex isibhom min jgħinhom jiskopru l-ħniena tiegħek f'ħajjithom nitolbu. Għalina l-koll biex inwarbu minna kull gburija u ma nibbażawx il-fidi tagħna fuq l-osservanza tal-liġijiet u d-drawwiet nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija għatin tal-li niġu l-Knesja b'intenzjoni tajba biex nalfu nitolbu ħniena. Ħenna għalina mulej għax aħna wkoll midin bejn nitolbu ismana. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li jiltqajna magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom u għal dawk li żaru s-santwarju tal-Madonna llum. Jitolbu l-ħniena ta' Omna Marija. Ħenna għalina l-koll watina l-grazzi tiegħek nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li jiltqajna magħhom illum, għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja u nitolbuk għal morda u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Mulej nitolbuk ukoll biex tagħtina l-paċi tiegħek. Kemm għandna bżonn il-paċi tiegħek, mulej ħenna għalina ħares dawwa lill-mexxejja tal-pajjiżi biex jalfu t-toroq tal-paċi u tad-dialogu u mhux tal-armamenti u tal-gwerra nitolbu. U Alla inti ma tagħmilx preferenzi bejn il-bnedmin u tatina ċ-ċertezza li t-talba tal-umli tasal quddiemek. Ħares lejna li nġbarna għal pubblika nniedem u għatina li nħossu l-ħlewwa tal-ħniena tiegħek biex insibu s-salvazzjoni f'ismek. Bi Kristu siedna.
Joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn din l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek biex is-servizz tagħna ikun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li bagħtilna lil-ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'fer kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Osanna fil-għoli tas-Smewwiet, imbierek minn ġejjed f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-Smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħollok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Siedna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċ-ċikun tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħaj il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara lik laħaj il-kalċi radlek il-ħajr birek tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Jew nispjumu l-fidi tagħna f'Ġesu għan preżenti fostna billi nkantaw flimkien. U l-mulej, huwa qam minn bejn l-umwiet għax hu l-mulej. Kull il-koppa tmil, kull il-sien jistqar, Ġesu hu l-mulej. U l-mulej, huwa qam minn bejn l-umwiet għax hu l-mulej. Kull il-koppa tmil, kull il-sien Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek f'diena tal-qawmien mitluh glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġa tiegħu b'ratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddejs. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nimtlew bl-Ispiritu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minnu offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu nisbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek.
mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, mal-Apostli u l-Marti glorjużi tiegħek, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejja marina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidju fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Ljon, l-Isqoftana Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti jrid tinġabal madwarek. Għadel mis-sirħanin lill-ulidek kollha kull fejn jinsabu, waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtejn, għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu siedna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġejt. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif qed il-Missija bil-ħidma tal-Ispiritu Santu li dan il-ġisem bid-dem għad-tes tiegħek. Eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħadd. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu ħaresna.
Ejnu bil-wieqfa bħala ringrazzjament wara qalbi ngħidu flimkien, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbuk mulej li s-sagramenti tiegħek jagħtuna l-grazzja li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħt ġbijat bi Kristus jiedna. Hawnhekk hawn avvejs fl-ewwel ta' Novembru se nżidu quddiesa fil-11:15 il-quddiesa tal-qaddisin kollha. Fl-ewwel ta' Novembru ħadd iżdied quddiesa fil-11:15 tal-qaddisin kollha. Ħanejdu dawk it-tliet avamarijiet f'ġieħi 3 ijiem li l-Madonna damet fil-qaba li talbet hija stess minn dan is-santwarju. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn, il-murej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ġejt quddiemek nitlob qalbi kollha tama fik f'dan il-jum tant sabiħ imħabb tirritnu. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum benedicta tu